L-episodju ftit jemilu meta ajruplan Libjan inħataf minn żewġ Libjani stess ġab tifkrit koro ħall-aħwa Antonella u Glenn. U ma tilfu l-missierhom Sonny Mikallef u rabti ieħor Manuel Mifsud fi żminijiet ta' festi 24 sen ilu. Dan meta l-ajruplan Boeing 727 tal-Libyan Airlines li kien fuq it-titira LN1103 sploda nhar 22 ta' Diċembru tal-1992. Dejna eżatt, anzi aħjar, minuta b'minuta fit-traġedja tal-papa. Kienu emozzjonijiet differenti. L-ewwel reaction tiegħi rrid inkun naf u xtaqt inkun naf kemm il-passiġġier hemm għax dak il-passiġġier kull wieħed waħda minnhom kważi huma familji. U ma rridx li tant familji jerġgħu jgħaddu minn disgrazzja bħalma għaddejna jienu familti. Disgrazzja li timbrat ħajjitna. Propju sa ftit ta' snin ilu l-familji Mikallef u Mifsud kienu jaħsbu li din kienet disgrazzja. Però l-każ ħaxejn oħra wara l-waqa' ta' reġim tal-Kurunell Gaddafi meta ħarġu diversi rapporti li kienu mistura. Sirna nafu informazzjoni oħra li ma kienet disgrazzja xejn, imma dan bit-pattija qabbat żewġ piloti itajru ajruplan MiG Fighter biex dawn jidħlu ġol-ajruplan tal-papa biex jisploduh. L-ajruplan kien diġà armat bil-munizzjon taħt is-seats, bl-esplosivi, allura xin l-ajruplan il-fighter daħal ġol l-ajruplan tal-papa, il-bdoti ta' fuq l-ajruplan iż-żejr iġektjaw ruhom barra mill-ajruplan u n-nies kollha abbord l-ajruplan tal-papa, 157 ruħ, mietu kollha mad-daqqatajn. L-ajruplan kien fuq titira interna fil-Libja minn Benghazi għal Tripli. La jaslu Tripli żewġ vittmi kellhom jaqbdu vapur lejn Malta e kif kienu ġejjin l-vaganza mal-familji tagħhom għażminijiet tal-miliet. Għax dan ikkonfermajnih li l-papa kien fuq it-titira, ftakru qed nitkellmu fuq Libja, li l-għada filgħodu meta suppost jidħol il-vapur fil-port ta' Malta u ma daħalx. Ġifieri ma daħalx ovvja li kien fuq it-titira. Però dawn ġew ħabtulna l-bib il-Ministru ta' dak iż-żmien, tal-Intern ta' dak iż-żmien u flimkien mal-Arċisqof u għalunna ninġabru ftit għax bħalissa qed issir id-difna. Żvilupp importanti dwar dan il-każ seħħew f'Awwissu tal-2013 meta l-Al Jazeera xandar dokumentarju dwar din il-ġrajja kif jispjega Glenn iben il-vittma. U li xtaqt Gaddafi li jisplodi fuq il-Mediterran ħajġib is-simpatija peress li ma kienx jidħluh affarijiet biex jagħmel il-maintenance fuq l-ajruplani. Pa spjeċi u ifimni tara wkoll fid-dokumentarju kif inqata' il-kuntatt minn mat-torretta sa x'in wasal fuq ċertu dak tal-Libja, pa spjeċi u tara kif kellu kollox ippjanat bizzilla. Ġifieri, meta tara dawn l-affarijiet aħna sal-lum ngħidu hekk il-veta għandna xorta question mark kbira. Ma jistax jonqos li minkejja li snin għaddew il-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena ma baqgħux l-istess. Ġifieri, wara qed milli jiġi l-miliet, iżżejn id-dar nżejnu mħabba tfal. Jien ngħid għalija bħal spjeċi għalija mhux ma jfisser xejn għax la nemmen temmen imma xorta hemm dik il-waġel li kull sena ħatiflek il-ferita.